Malta għanda lanqas kazi ta' ksur ta' regoli mill-pajjiżi kollha feħdan l-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ mill-Parlament meta kienet jindirizza l deputati il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Tonio Borċ meta kienu qed u għall-approvazzjoni l-estimi finanzjarji li jaqgħu taħt ir responsabilta tal-Ministeru tiegħu. Il-Ministru Borċ spjega kif minn 67 każ tliet snin ilu sa din is-sena l-każi niżlu għal Tkellem ukoll dwar ir-relazzjonijiet mal-Libja li bħalissa jinsabu fl-aqwa tagħhom, meta waqt mistenja jibdew negozzjati li għandhom iwasslu għall-iffirmar ta' ftejim ta' biberija u sħubija bejn Malta u l-Libja. Il-Ministru Borċ għalli fl-ewwel xarxhur ta' tas-sena inħarġu 12,300 viza l libjani 4,800 aktar minn sentejn ilu. Mod ġenerali Zittjajt li Malta ħarġet 42,000 viża liċ-ċittadini mhux Ewropej fl-ewwel 10 ta' tas-sena. Il-Ministru Borċ semma kif il-ġimgħa ddieħ Malta se tkun ittospita l-ewwel konferenza reġjonali tal-Mediterran fiħdan dan l-Alleanza ta' ċiviltajiet tal-ġnus laqa li għalija se jattendu il-Ministri għal-Affarijiet Barranin tal-Pajjiżi msieħba fl-organizzazzjoni. Iżda l-Avukat Borx insista l-qofol tal-ħidma tal-Ministeru setkun tkun meta is-sena d-dieħla se titlaqqa tal-5 plus 5 li għalija se jattendu l-mexxejja tal-Gvernijiet tal-Mediterran fostom il-President Franċiż Nicolas Sarkozy, il-Prim Ministru Taljan Silvio Berlusconi u l-mexxej Libjan Muammar Gaddafi. Dwar il-proġetti b'fondi mill-Unjoni Ewropea l-avukat Borċ spiega kifem 55 proġett li bejnietom se jibbenefikaw minn 296 miljon euro mill-Fond strutturali tal-Unjoni Ewropea. 175 miljon euro se jintużaw għal ħames proġetti kofinanzjati mill fond ta' koezjoni. fil waqt 42 oħra se jirċivu 76 miljon euro mill-Fond Soċjali Ewropew. Qabel id-diskors tal-Ministru Borġ, il-kellim ewlin laburista l-affarijiet baranin George Vella insista li Malta tista' ssir kontributur nett tal-Fondi Ewropej allokati għal politika ta' koeżjoni 2014-2020. Minnaħa l-oħra iżda tabib Vella faħħar l-isforzi li saru biex il-pajjiż kien l-ewwel li ratifika l-protokoll as-Sizzidġu fil-Parlament Ewropew.